Blan li tkompli tkun magħrufa l-verità dwar kif il-proprjetà tal-poplu Malti Wawċi qed tinbih bix-xejn mill-Gvern ta' Muscat, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tinsisti bil-mistoqsijiet tagħha. Mistoqsijiet li l-poplu wkoll qed jagħmel u għalhekk il-Partit Nazzjonalista qed tkompli jwassal il-vuċi tal-poplu fil-Parlament. Fid-dawl ta' dan il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għal-ħidma fil-Partit u kellim tal-Oppożizzjoni dwar it-Turiżmu Robert Arrigo staqsal il-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi biex ipoġġi fuq il-mejda tal-Kamra il-Memorandum of Understanding miftijem bejn il-Gvern u l-Grupp Korintia, dan biex tassew ikun hemm trasparenza kif spjega f'kummenti lil Net News. Memorandum of Understanding li it-tellef level playing field ma' negozjanti oħra kollha. Negozjanti kbar, sviluppaturi, min qed jinvesti, min butu, għaliex il-Gvern hemm state aid qawwija lil wieħed. Robert Arrigo staqsa għaliex dan il-Memorandum of Understanding baqa' qatt ma tressa quddiem il-Parlament. Dan wassal għat tħassib ta' ħafna dwar jekk hemmx ftehim oħrajn li l-Gvern Laburista għamel matul is-snin u li l-poplu s'issa qatt ma sema bihom. Il-ftehim bejn iż-żewġ naħat wassal biex medda ta' art li tiswa 800 miljun euro ingħatat bi ftit miljuni ta' euro. Dan wassal għal kritika ta' ħafna fosthom tal-Partit Nazzjonalista, ta' dit ambjentali u anke ta' kunsilli lokali. Aħna wkoll ikkonfortati bil-stand li ħadet l-MDA li qalet istess mod ċar li daw l-affarijiet ma jsirux, qatt ma saru f'Malta daw l-affarijiet. Barra minn hekk Resident Mis-Swieq ifetaħ protest ġudizzjarju għax qal li l-proġett se jwassal għal impatt fiż-żona filwaqt li se jwassal għal ksur ta' diversi kodiċi ċivili. Minnaħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat qed jipprova jgħatti dan l-iskandlu billi qablu mal-ftehim li Gvern Nazzjonalista kien għamel biex tinbena Smart City. Madankollu esperti fis-settur spjegaw lil Net News li l-punt użat minn Muscat ma jagħmel sens. Dan kif il-medda ta' art fir-Riħażli kienet mitluqa u abbandunata qabel ma beda l-proġett ta' Smart City. Għal daqstant il-valur tal-art dak iż-żmien kien wieħed baxx ħafna, għal kontrarju ta' kif dan il-prezz issa ola grazzi għal dak il-proġett internazzjonali. Minnaħa l-oħra komplew jispjegawna l-esperti il-valur tal-art f'San Ġiljan diġà u għoli u allura wieħed ikun qed iqarraq jekk tqabbel iż-żewġ sitwazzjonijiet.